Disinji ta' proġett li dejjem baqa' fuq il-karta swew 465,000 euro. Dawn id-disinji kienu preżentati b'mod pompuż f'konferenza stampa li fiha kien varat il-proġett tal-Sports Village fil-White Rocks. Konferenza li kienet saret f'Kastilja mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u li l-ħlas għall-ispejjeż tagħha saru bejn Novembru tal-2010 u l-aħħar tal-2012. Din l-informazzjoni riżultat fit tweġiba tal-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo għall-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Anthony Agius De Celis. Kien propju fid-9 ta' Ġunju tal-2010 li l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-eks Segretarju Parlamentari għall-Isport dak iż-żmien Clyde Puli kienu ħabbru li mill-White Rocks se jagħmlu villaġġ sportiv u ta' divertiment. Id-disin ta' €9,000,000 kien wieħed mill-proġetti li baqgħu fuq l-ixkaffa, għax il-White Rocks kien sar sinonimu ma' wedi miksura ta' gvernijiet nazzjonalisti, tant li l-wedi fuq il-bini tal-White Rocks saħansitra jmorru lura s-sena 1995. Intant bħalissa l-gvern qed jaħdem biex tkun żviluppata ż-żona. Fl-aħħar jiem tħabbar li l-Privatization Unit qed jevalwa żewġ proposti li rċieva dwar l-iżvilupp tal-kumpless White Rocks li ilu snin twal abbandonat. Is-sottomissjonijiet saru minn The White Rocks Development Company u l-International Trade Holdings Company KSC. Fis-sejħa tiegħu il-Gvern stieden lil dawk interessati biex jagħmlu żvilupp ta' kwalità li jkun jinkludi lukandi lussużi ta' mhux anqas minn 5,000 u anke villaġġ li jattira nies ta' ċertu livell.